Kiena daw l-ġranet hekk waqt li qed nipprepara, imma ma nixtieqx intawwal. Waqt li qed nipprepara, rajt il-ħafna leġġendi u l-ħafna stejjer marbutin ma' St. George. U tibda tistaqsi ma veru, mhux veru, bħalma jistaqsi kulħadd. Iwa veru. Kull ġrajja hija vera. Imma vera mhux għax ġrat fid-dettalji. Imma veru li hemm dragon, veru li hemm dragon, veru. Veru li hemm xi ħadd li l-iskop tiegħu sempliċement illi jiekol minn fuq dar ħaddieħor. Veru hemm dragon. Veru hemm dragon li kultant dan jekk ma teħx in-naġa tnejn kuljum tgħid il-leġġenda. Jekk ma teħx tnejn kuljum dan jirribella u joqtol il-belt. Min huma dawn in-naġiet li aħna qegħdin nitfgħu bħal id-dragon? Jiena nistaqsi min huma? Min huma dawn il-fraġli tas-soċjetà li aħna qegħdin inbellgħu lid-dragon biex insommuh kwiet? Min huma? Mhumiex iż-żgħażagħ ħalli jista' jkunux. Mhumiex l-anzjani għalli jista' jkunux. Mhumiex it-trabi fil-ġewf għalli jista' jkunux. Li aħna qegħdin inbellewlu lil dan id-dragon b'tali mod li nsommuh kwiet dan id-dragon. U għandna bżonn li xi ħadd iqum bħal St. George, xi ħadd marbut ma' tzokk, marbut ma' Ġesu Kristu, xi ħadd li kapaċi jgħid isma'. Imma għalfejn ma neqirdux id-dragon le? Ara tant drajna nbellewlu lid-dragon li kważi kważi saret inħossuna ħati jekk ma nbellewlux lid-dragon. Qed nagħmlu xi ħaġa ħażina jekk ma nbellewlux id-dragon.